Waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku l-MCSD, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana sostna li l-budget għas-sena d-dieħla li se jitħabbar fil-ġimgħat li ġejjin se jkun wieħed li jkompli jinvesti iżjed fil-poplu Malti wawċi. Il-budget li għandna huwa wieħed mill-aktar espansjonarji fl-Unjoni Ewropea. Dak li għad ngħid huwa għandna budget espansjonarju ġifieri fejn il-Gvern qed jonfoq iktar minn kemm qed idaħħal, ġifieri il-Gvern qed jinjetta flus fl-ekonomija iktar minn kemm qiegħed jiġbor, il-budget ser jibqa' espansjonarju b'mod sinifikanti. Tul dan id-diskors il-Ministru Caruana ta' rendi kont tal-pressjonijiet li hemm barra minn Malta li tiwasslu għal żieda fl-inflazzjoni. Il-Ministru Caruana semma kif fl-aħħar xhur kien hemm żieda fil-prezz taż-żejt hekk kif minn $70 tela għal $90 għal kull barmil. Dan ifisser żieda sostanzjali ta' $20 fl-aħħar xhur. Dan wassal biex fix-xahar li għadda l-Amerika irreġistrat żieda fl-inflazzjoni. B'dan kien ukoll innutat fis-suq Brittaniku. Il-Ministru spjega li dan ifisser li se jġib aktar pressjoni lejn is-suq Ewropew, inkluż żieda fl-inflazzjoni. Intqal li waqt dawn iż-żminijiet ta' pressjonijiet internazzjonali, il-Gvern Malti ħal miżuri meħtieġa favur il-familji u n-negozji. Dan huwa fl-interess tagħna wkoll għaliex kif aktar il-qudiem mhux illum imma fil-ġimgħat li ġejjin eventwalment meta jitħabbar iż-żieda tal-olli tal-ħajja kemm hi il-kol nafu bit-taħdidiet illi għaddejjin fuq il-ftehmijiet kollettivi, l-għajnuniet li l-Gvern jagħti fuq lil min qed jieħu l-benefiċċji soċjali, dan kollu huwa impattat bil-kbir mill-inflazzjoni hekk kif kulħadd minn tal-inqas ikun qed jistenna li l-purchasing power tiegħu tkun minn tal-inqas koperta għall-inflazzjoni. Sostna l-inflazzjoni qed timpatta bi kbir l-ekonomija fl-Unjoni Ewropea hekk kif din mistennija tmajna kemm din is-sena u anke s-sena d-dieħla skont l-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea. Intqal l-Unjoni Ewropea mis-sena d-dieħla se tkun qed terġa' tafas lil pajjiżi biex ikunu konformi ma' regoli stabbiliti. Filwaqt li d-deficit mistenni li jkun ta' madwar 5%, id-dejn se jibqa' konformi mal-kriterji stabbiliti mill-Unjoni Ewropea. Huwa fl-interess tagħna, fl-interess ta' kulħadd tal-ħaddiem ta' min iħaddem illi l-inflazzjoni f'pajjiżna tonqos u fl-interess ta' kulħadd ukoll li l-finanzi tal-pajjiż, speċjalment id-dejn pubbliku, jibqa' taħt il-limiti stabbiliti u tagħna iva huwa taħt il-limiti stabbiliti ta' 60% u qed naraw li se jibqa' taħt dawk il-limiti għas-snin li ġejjin. Preżenti wkoll għall-laqgħa kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Elul li fl-intervent tiegħu qal li fil-jiem li ġejjin se titkompla d-diskussjoni mal-imsieħba soċjali dwar ir-regolamenti ta' temping agencies li jinsabu fi stat avvanzat. Kelli numru tal-laqgħat magħkom individwali kemm informali kif ukoll formali, irrid ngħid illi jiena fiżikament personali ġejt aktar minn darbtej quddiem l-Employment Relations Board u għandna laqgħa oħra nhar l-erbgħa fejn ħankomplu niddiskutu issa dawn ir-regolamenti li jinsabu fi stadju avvanzat.